qaddisa hija kelma ħajja. Grazzi mulej tal-kelma tiegħek. Kellimni, għatini revelazzjoni, għatini għarfin, għatini ġuħ għal-kelma tiegħek. Mulej grazzi li wara dan il-messaġġ jiena mhux ħanibqa' l-istess iktar, ħaninbidel, niġi trasformat u ħajti ħatola livell ieħor fil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek u l-verità tiegħek. Użani mulej għall-glorja tiegħek. Dan nitolbok minn qalbi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Ejt il-dak taħdejk waqt li tpoġġi bil-qeda ejlu iftaħ widnejk u isma' sew. Halleluja. Thank you, Lord. Morru fi ktib ta' Mattew kapitlu 18. Mattew kapitlu 18. U ħammorru kol ħanaraw xi skritturi, anzi għalissa żommu jdejkom hemmhekk u morru Luqa kapitlu 19, Luke 19. Luqa 19. Brother Mario itfiju li data fuqi. Mela, Luqa kapitlu 19. Ħanibda mill-bidu stess, anzi laqqas li mhux mill-bidu. Ħanibda naqra minn vers 8. Ara mulej, nofs ġidi se nagħtih lil-foqra. Dawwara lil mulej kien fil-folla ra lil Zakkew, Zakkew kien raġel qasir, kien jagħti ħallas joħsib jiġbor it-taxxi mingħand il-lut stess, kien jaħdem mal-Romani. U mid-dera mhux biss it-taxxi kien jiġbor ma kien jiġbor ukoll xi ħaġa ekstra għalih. U qal il-mulej, qal mulej nofs ġidi se nagħtih lil-foqra. U jekk jiena arraqt b'xi ħadd inroddulu għal 4 darbiet iżjed, qallu Ġesu, f'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni. F'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni. Għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abram. Issa isimgħu din il-filistra, din isimgħuha dan il-vers. Għax bin il-bniedem ġi ifittex u jsalva lil-mitluf. Bin il-bniedem ġi biex ifittex u biex jisalva lil-mitluf. X'inhi l-iskrittura lil mulejtana għal din is-sena li għalkemm tista' tuża għal tul ħajtek? Tiftakru x'inhi? L-ewwel Ġwanni, kapitlu 4, vers 17. Għax bħalma hu hekk aħna fuq din l-ard. Kulħadd jerġa' jgħidha. As he is, so are we in this world. Bħalma hu, bħalma Ġesu, kulħadd jgħidha warajja bħalma Ġesu. Ek jien fuq din l-art. Amen? Mela jiena rridu nkun bħal Ġesu. Hello? Kulħadd jgħidilek taħdek, inti tkun bħal Ġesu. Ora int ħelwa, imma mhux biżejjed, tkun tixbaħ il-Ġesu. Tajjeb, int imbierek, int maħbub, imma mhux biżejjed tixbaħ il-Ġesu. U biex nisbu aħna kemminna mill-bidu din is-sena qed nagħmlu rixma ta' messaġġi bażati fuq l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17. Li hemm ħafna x'tifnaħ fuqha u għalhekk kienna nippritkaw fuqha u ħankompli nippritka fuqha. Imma jekk jiena u inti verament Kristjan, kemm minnkom verament Kristjan ta' Kristu. Jew nkella tixbaħ lil Kristu. Kristjan fisser tixbaħ lil Kristu. Jew nkella infatti għaliex qalulhom li huma Kristjani. Atti tal-Apostoli kapitlu 11 vers 26. Għaliex semmewhom Kristjani, lew ma semmawhomx Kattoliċi la Protestanti la. Allora daw min fejn ġej kelma Kristjani. Għax meta rawhom fakruhom illa kemm tfakkarni f'Kristu int. Jiġifieri jiena u inti suppost nixbħu lil Kristu. Issa llum irid nitkellem il-mulej poġġi li ċar fuq qalbi li l-mulej irid ifakkarkom li intom bħal Kristu fuq din il-art, jiġifieri jiena u inti l-missjoni tiegħi hija li nfittex u li nsalva il-mitluf.
Amen. Ġi biex salva. Issa l-kelma salvazzjoni tfisser, għaw xaħat minnkom tfisser xi tfisser salva? Taf li ħafna minn nies laqas jafu xi tfisser salva. Ġinu tajtu intom. Ejdilhom għaliex ġi Ġesu biex jisalvana. U xi tfisser salvak? Salvak minn xiex. Ma nafx mid-nub. Ma nafx mix-xitan. Taf li ħafna minn nies laqas jafu li Ġesu biex jisalvak mill-infern. Issa, peress li l-kelma salva Alla salva Ġesu wkoll, il-kelma Ġesu tfisser Alla li salva. Imma jsalva tfisser ovvjament ukoll fejjaq. Għax il-kelma salvazzjoni fija nifisha tfisser fejqan. Fija wkoll restawrazzjoni tfisser ukoll tirrestawra. Fija wkoll fija is-sinifikat ta' rikonċiljazzjoni, ta' fidwa li terġa' tixtri lura salva. Sewwa, is-salva Ġesu ġi biex jisalva. Mela inti għal xiex għandek tmur? Is-salva. Kemm hawn minnkom kull jum jgħaddilkom l-eternità qudiem għajnikom? Taħsbu fuq l-eternità intom? Taħsbu li intom tintaqgħu marrux ma' ta' nies kull jum li huma mmarkati għall-infern? Are you aware? Are you aware li jintom għandkom oħtkom teħx fid-dar ta'kom, għandkom missierkom jiex fid-dar ta'kom, għandek ommok teħx fid-dar tijak, għandek il-nanna tmur iż-żura, għandek il-ħabib tijaw li tmur tinħob tintaqam jew titkellmu jinna fuq l-sports. U dan għadu immarkat u parti klejmjat għall-infern għadu. Min ħajajdlu? Għax inti Alla batek biex tajdlu is-salvazzjoni ħajsalva. Tafu? This is not a joke, ta' kemm imutu, Brother Mario, kemm imutu kull jum nies fid-dinja bej wad ieħor? Kull jum. Jiġifieri fid-dinja madwar fis-sena kull sena qed imutu madwar 55 miljun fis-sena. 55 miljun fis-sena. Fis-sena. Jiġifieri bej wieħed u ieħor qisu 150,000 kuljum bej wieħed u ieħor. Kemm minnhom taħseb li timorru l-ġenna daw? Kemm hawn minnhom taħseb li tisalva? U kemm hawn minnhom li ntqajt magħhom inti u inti ma ttilhomx? Jekk jiena nixbaħ il-Kristu, il-missjoni tiegħi tkun tixbaħ lill-Kristu. Il-missjoni tiegħi għal Ġesu x'jgħid fil-Ktieb ta' Ġwanni kapitlu 20 bħalma l-missier bat lili, hekk jiena wkoll nibgħat lilkom. Ġesu għaliex ġi biex jisalva lil bnedmi. Ġesu għaliex ġi biex jifejja il-marid, biex jeħles lil dak li huwa oppressat, biex jillibera lil dak li għadu mxajtan jew taħt saħta jew taħt mamul. Dan huwa parti kollu mill-pakketta salvazzjoni. Amen. Din illum il-mulej ġab l-inseh li f'daw l-aħħar ftit jiem Malta aħwa u ħafna ġuħ. Ismawni vera u ħafna ignoranza tal-Bilbja. Aw ħafna. Imma u ħafna nies qed ifittxu. F'daw l-aħħar 3 ġimgħat minn mindu għamil dawk il-programmi jiena fuq dak it-talim żvijat ta' povru assis żvijat. Sewwa, taf kemm batuli nies? Taf kemm ċemplu l-nies? Taf kemm batuli SMS? Ara għandna nagħmlu l-programm ma' xar snin nagħmlu l-programm ħabbejtek. F'daw l-aħħar ġimgħa jew nafs ikkuntattjawni batuli SMS u talbuni ktib tal-weda Ġesu iktar daw is-sentej minn daw l-aħħar 10 snin kollha. Taf xi rifletti dak? One qed jaraw ħabbejtek, ovvja. Tu għaw il-ġuħ! Għaw il-ġuħ iridu jisalvaw! Halleluja! Għaw il-ġuħ! Ġesu xqal 2000 sena ilu! Il-ħsad huwa kbir! Taħseb li sena qas jew għadu jew. Il-ħsad huwa kbir Ġesu jgħid! U waraw l-eli diġà lesti biex jiġu għal-ħsad biex imorru għaxżu għal-għaxlan għal-esta.
kbir. U ħanejdilkom aħwa għal dawk li tissegwuni fuq il-YouTube. Għal dawk li minn għalikom li r-reliġjon ta' Ruma ħad inbidel, give up now. Għaliex, u ngħidilkom verament għaliex, għax il-profezija titwettaq. L-unika mod il-fals isir ġenwin u għali jinqala mill-falsizmu, mhux irranġa l-fals. Jekk il-pedamenti ta' d-dar ikunu ħżina, u nukli toqgħod tirranġa d-dar, titwaqqa d-dar kollha u tibda mill-ġdid. Halleluja. Amen. Gloria lil Mulej. Ix-xitan jagħmel għandu żewġ pjanijiet għalik. One. L-iskop ta' xitan huwa biex joħodlok ruħak l-infern. U wara ma tmurx taħseb, wara ma tmurx tibla l-gidba li x-xitan ma jeżistix. Ħanilkom min xi ħadd jgħidilkom li x-xitan ma jeżistix. Ġibu River of Love, anke jekk ma jemminx fija, mhux problema. Anke jekk m'imminx f'River of Love, mhux problema. Anke jekk ma jemminx il-Vanġelu, mhux problema. Ejlu jimportanti ġi xahar. U jekk jgħidlek lejna mu ħaneġġena asbu ħaneġġi xejn hemmhekk b'ebda mod, ejlu jekk intik €5 tiġi kull darba. Ejlu intik toast b'xejn u intik te wkoll. €5 għanejlek inti jekk taħdem sija, llum tagħmel sija xogħol kemm ituk? Minimum wage €5, €6, induk €6, siġi. X'ma tanis issa? Halleluja, yeah, praise the Lord. Għamel xarejja. U ngħidlek jekk mhux l-istess service li tkun ġejt int, jew ta' wara dak, jew ta' wara dak, ħatara jew xi ħadd inħeles, jew xi ħadd ifiq bil-qawwa talla. U ħanejlek ma tibqax ħatiju, ma tibqax suscettibbli, ma tibqax iddubita, għax anzi jekk ma jmiss l-ispirtu talla lilek innifsek. Halleluja! Il-bieraħ mort għawdex ma' żewġ aħwa. David u George. George jgħatawna fli għanna ħafna George, ma mux George. George dak. Mux dak George dak. Laqas dak. George liħor, ma ġiġ illu. Imma daw it-nej, mux ħansemmi kull jomu, sawa, u ma t-nej li ġejn minn background li il-ħmiċ kollu ta' dinja għamluħ. U mux ħmiċ, per esempio, għax inti għandek nis li huma noti. Jina kont noti. Jina kon noti, imqareb. Sawa, issa mqareb għal-mulej. Sawa, un-batek għandek nis, mux imqarbin bis, umma kriminali. Sawa, dan il-xar, il-mulej ġab ħafna nis minn dan il-background f'River of Love. U daw mux unikat nej, ma jimportax nidilkom hekk għax issa ma tagħmilx differenza x'kellek fil-passat, issa mnaddaf daqs halleluja abjad silġ permezz tad-dem ta' Ġesu Kristu. Pero ħani jidilkom għet minnom, u nixxiqni kiku għet jgħida u stess illu. Għalli meta ġejt River of Love, ġimata ilu, għalli ġejt għallina kont insegwi fuq television, u għalli xaġa għetej li għandamur. Sa' u da fl-axħarġi, u għarafna, ma nafx kien ilu jiġi biex jiġi. U għallina kull meta kont nara xaħat jaqa taħt il-qawad għal-konna jidda kollu show, da u jgħat imbuntum. Għalli mela niġi għaw. Għalli inti ma tmisnix untir l-ura. You know what? God knows how to convince someone. Amen. Alla jaf kif jikkonvinċi xaħal. Sawa, għassa da jak tisma testimonja tiegħu jekk Alla jrid nixtieq li toħroġ testimonja tiegħu. Sawa, għalli l-pulizija kienu jibżgħu minni. Għalli ma konċi, insomma, biex qed ngħidilkom kif isma' wara kollox. Mhux qed niċċassa xi kultant aħna tajjeb li ngħidu l-passat tagħna meta tnagħtu xhieda. Għal-raġuni biex il-bniedem ikun jaf kemm hu kbir il-mulej x'qawwa u differenza l-mulej jkun għamel fil-ħajja tiegħek. Sewwa, għax inti jgħidilhom jien ma tantx kont tajjeb, ma kontx ħażin ta' ħafna u le jiena wara raġel tajjeb. X'testimonjanza dik tgħidilhom inti raġel tajjeb. Iserħilu li kulħadd midneb tajjeb u ħażin xorta midneb, imma n-nies jimpressjonaw ruħhom u għalhekk hija t-testimonjanza mbagħad tkun b'saħħitha li iktar ma tgħidilhom iktar ma kont ħażin u tfarrak u tawweġ u l-mulej bidlek halleluja glorja l-mulej kemm hu kbir Ġesu. Amen. Thank God. Thank you, Lord. Mela, number 1. Ix-xitan l-ewwel pjan tiegħu huja li joħdok l-infern. Isimgħuni. Għadu ma qatax qalbu. Ix-xitan għad irid jieħdok l-infern. Għadu ma qatax qalbu ta'. Issa, da mhux biex imbeżżek,
Imma biex inġibek aware, għax xejdina fl-ewwel Korintin kapitlu 2 vers 11, Pawlu jgħidlek tkunux ignoranti, tkunux misinformati mill-iskemi tax-xitan. All right? Do not be ignorant of Satan's schemes. Issa, I am not afraid of the devil. Sewwa, jiena llum naf min jgħix ġa fija. Il-konfidenza tiegħi mhix Gordon Ġommanxie, imma falla kbira Alla li jista' kollox li jgħix ġewwa Gordon Ġommanxie. Halleluja, u jgħix ġa fik. Amen? Mela l-konfidenza tiegħek hija fi Kristu. Sewwa, imma naf kif jaħdem ix-xidan. Ix-xidan kif jaħdem? Jekk inti ħarġek mid-droga, ikompli jiġri warajk biex jerġa' jbellaħilek. Jekk inti ħriġt mill-pornografija, ikompli jiġri warajk biex jerġa' jitfak fil-pornografija. Jekk inti kont fil-ħażen, fil-gideb, jinna fil-ħasil tal-flus jew ħasil tal-ħwejjeġ, jerġa' jiġi lurek biex. Jiena kont naħsel il-flus, għax xi kultant kont inħalli xi ħaġa fil-but, u l-mommi tiġi tgħidli isma' ibni taf li ħallejt il-flus bil-but inħasslu wkoll ta' dawn. Kemm għamilkom xi darba kellkom xi 10 euro hekk u spiċċat fil-but u nħasslet. Għax joqgħdu jgħidu li Malta jaħslu l-flus. Mamma, ommi tix kemm darba ħassejt il-flus lili. Jekk ikunu maħmuġin mhux naddafhom trid. Halleluja. Ovvjament. Halleluja, ismawni. Mela l-ewwel xi jrid ix-xidan? Ix-xidan irid joħodlok ruħek. Jiġifieri jekk Alla għalak mill-kriminalità, tagħmelix ma' nies li għadhom f'dik l-istil tal-ħajja. Jekk għalak il-mulej miż-żina u mis-sess u mill-ħmiġ, tagħmelix ma' dawk in-nies jerġgħu għax l-ispirti li għadhom iduru madwarhom jippruvaw jinfluwenzawk u jerġgħu jeħġbduk lura. U jekk inti tkun għadek dajjef, faċli terġa' taqa'. U isimgħuni, mela number 1 kulħadd jgħidha x-xidan irid jieħu l-erwieħ miegħu fl-infern. U jrid joħodlok l-eternità ta' ruħek. Number 2, ix-xitan irid jisaqlek l-iskop ta' ħajtek. Please daħħalha f'moħħok di. Għax ħafna jaħsbu għax issa qed talba, jew għax issa qed issa tammit, issa rajt issa tista' nirrelaxja. Issa qalbi għadek kif tħall f'battalja. Issa inti għadek kif tħallt f'war zone. The church is not a playground. The church is a war zone. Amen. Mela meta inti qed lina ta' Kristu, jiena verament tal-mulej, ix-xitan għajjem widneħ kbar u għal xettin! Xettin! U għal alright, mela jekk verament issa tkun ta' Kristu u verament insalvat, u jekk inti m'intix verament salvat jaqbillek is-salva verament, għax m'hemmx salvat verament fil-ġenna u fil-ġenna xi ħadd hemm li mhux salvat verament. Amen. Mela jekk inti m'inti żgur salvat verament, m'inti żgur li inti verament ta' Kristu, m'inti żgur jekk inti għandek iċ-ċertezza u s-sigurtà tas-salvazzjoni f'ħajtek, bejn xhur il-lejla qabel ma titlaq minn hawnhekk għandek iċ-ċertezza tal-eternità u verament ta' Kristu għax ix-xitan inkella għadu jikklejmjak bħala l-proprjetà tiegħu. Oh, this is important. Moħħokaw, jekk inti m'intix immarkat bid-dem tal-ħaruf, ix-xitan għandu kull dritt u claim fuq ħajtek. Amen? Mela make sure li inti salvat. Imma tieni, issa li inti salvat, issa titkompli tikber. Għalhekk Ġesu qalilhom morru għamlu disċipli, mhux għamlu nies li just jikkonvertu. Anzi il-kelma tikkonverta xorta hija xi ħaġa sabiħa kieku verament tgħixha dik il-ħajja, jew tgħixha dik il-kelma. Imma mhux biss għax morru għajdu rixma ta' nies jgħidu talba. Issa m'iniex konta dik it-talba għax dik hija l-inizzju. Din ixil. Imma issa wara titkompli tikber. Sewwa fl-ewwel Petru kapitlu 2 vers 2 tgħidlek issa li twilidtu minn ġdid, issa komplu x-xen u għall-ħalib li huwa l-kelma friska ta' Alla biex permezz tagħha tkomplu tikbru fis-salvazzjoni. Tkomplu tikbru fis-salvazzjoni. Mela inti titkompli tikber issek verament ta' Kristu, imma issa smani għod attent, għax issa x-xitan jekk verament tilfek, imma ara ma taħsibx li qata qalbu ta' ħajkompli jiġi warajk. U din hija kunċett li jiena ma ninsija qatt. Ftakru meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu. Għax l-Eġittu, għax telqu mill-Eġittu issa x'għamel Farawn, rajt issa telqu m'hemmx dagħmel. Hekk għamel Farawn. Jew qabbatqaw.
Armata! Morru warajhom! U għad din. Għax meta inti ħrix mill-salla ta' dlamir, kellek demonju 2-3. Infatti meta jkollok id-demonju qatt ma jkollok inqas minn 3. Għax jħobbu l-kumpanija, ma jħoddux biex jgħodu għedhom. It's true. Nobody gets delivered only from one demon. Minimum is always more than 3. 3 or more. Imma apparti minn hekk. X'jagħmel? Inti tlaqt. U jekk ma tkomplix tħares il-qudiem u tħares lej Kristu Ġesu. Halleluja, għandek ix-xitan ġej bl-armata kollha tiegħu issa warajk. U jekk ma tkomplix miexi, ħajaqbdek. Għax issa li tilfek, issa jkun jagħmel minnek trofew ikbar quddiem Alla. Għax jgħidu, basta tgħid li għata l-Ġesudi, basta jgħid li jħobb il-bambin, basta jgħid li għata river of love, għara xina nagħmel bih, u Alla l-oli, u jipprova jitmejjel bik quddiem Alla. Jekk tgħid l-Iskrittura, jiġi jakkużak quddiem Alla. U jekk inti l-xitan ma tiġħdux, Alla ma jistgħmel xejn. Għax inti tkun qed tgħid jiena rridu x-xitan. Mela qod attent, number 1, irid jixtaqlek ruħek. Jekk il-lejla għadek inti qatt ma tgħid ħajtek il-Kristu l-lejla titlaqx minn dan il-post qabel ma tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu. U number 2, once li inti da Ġesu Kristu, issa x-xitan irid jixtaqlek l-iskop ta' ħajtek. U jrid ikissilek it-testimonjanza. Isimgħuni aħwa Maltinu għawċin ta' Kristu. Isimgħuni. Jekk int vera ta' Ġesu Kristu, kompli mbena, aqra l-Bibja, itlob, ix-xirek, ġifieri kun parti minn xirka fejn hemm il-kelma malma, fejn hemm l-Ispiritu Santu ħaj u Ġesu Kristu glorifikat. Halleluja, ix-xirek, kun parti minn knisja ħajja ta' Kristu u ħalli tikber fil-mulej u l-passat ħalli warajk għax inkella x-xitan ħajsraqlek it-testimonjanza tiegħek. Inti għaliex taħseb ħafna Kristjani kunu ilu jimxu mal-mulej. Għed taħseb brother bħalissa. Brother li ġabu partikolari li wara li ġabu dan il-brother spiċċa jerġa' jmur lura leħimiċ. Dan il-brother partikolari kien jevangelizza u ġab bosta nies lejn il-mulej. Spiċċa da ġabru xmata nies oħrajn, illum il-ġurnata qegħdin parti minn River of Lanka xi minnhom fit-tmexxija. Sewwa illum il-ġurnata da qiegħed il-ħabs. U tex kemm kien jevangelizza. U kien jagħmel il-kelma. Aħwa jekk ma jisaqlek xluħek, irid jissaqlek l-iskop ta' ħajtek. U x-xitan mhux qed jilab logħba, mhux jilab huwa serju ħafna. U qed joħodha bis-serjetà ħafna. Ftakar li x-xitan huwa indannat. U jaf li t-tmim tiegħu huwa fl-abbissi tal-infern. U l-unika mezz li b'xi mod jista' jweġġa lil Alla li jħobb lilek huwa li jisraqlu lill-erwieħ li Alla tant iħobb. Ix-xitan lil Alla dirett ma jista' jagħmillu xejn. Allura x'jagħmel? Da bħal meta inti għandek ix-xaħat li jipprova pereżempju jgħinna mill-mod adult jipprova jweġġa lili. Issa, miegħi erħilu li aħna umani, forsi ma b'xi mod ieħor mhux ħanħallih. Imma xi jipprova jweġġa xi ħadd li huwa viċin tiegħi għażiż għalija u żgħar. Sewwa, jekk iweġġa lil xi ħadd huwa żgħar mhux li qed iweġġa. Sewwa allura li stessek ix-xitan jagħmel, ix-xitan jaf li lil Alla ma jista' jagħmlu xejn. Ġenna mhux ħajħodulu, tru mhux ħajħodulu far from it. Ftakar li Alla huwa l-kreatur ix-xitan qawwi kemm huwa qawwi biss kreatura. Sewwa, imma jipprova jweġġa lilek biex jweġġa lil Alla. Imma jekk xi darba tinstaf f'sitwazzjoni fejn inti tħossok qed tereq, sejjaħ l-isem ta' Ġesu Kristu u għidlu mulejni, mulej qaddisejni, halleluja. Alla ma jabbandonak qatt. Il-mulej ma jabbandonak qatt. Anke Ġesu. Anke jekk ħassejtek it-tradejtu, aħna kollha tradejnieh fil-Ġesu. Xi wħud pubblikament, xi wħud privatament, imma Alla jara kollox istess. Dur lejn Ġesu Kristu indem mal-ewwel. U by the way,
Forsi inti xi darba forsi l-għadu jipprova jgħidlek kemm il-darba ħadet tradih il-mulej. Jekk inti ndimt mill-mid darba li tradejtu, għal jekk kerġa' tribt, daqsi kieku kien l-ewwel darba. Għax id-nubi tal-passat, Alla jgħidlek li jinsihom. Amen? Mux ħajġa jgħidlek, għadmu ħajġlek, erġajt. Kammu tajb il-mulej, amen? Halleluja. Ix-xitan irid jaljenak u jrid iġelek tinsa li Alla hemm għandu destin fuq ħajtek. Kulħadd jgħidha wara Alla għandu pjan għal ħajti. Ejda wara Miss Qaddis. Ejni biex inwettaq il-pjan tiegħek għalija. Ġesu. Ejda minn qalbek toħx tċassalejja. Ġesu. Ejni mulej. Ħalli nwettaq il-pjan li għandek inti għal ħajti. Jiena ta' Ġesu Kristu. Xitan neħħidek minn fuq ħajti. Bil-qawwa tiegħek Ġesu nitolbu dan. Nar tal-Ispiritu Santu. Ħeġġeġ ġewwa fija. Imħabba għalik mulej. Halleluja. Gloria lil mulej. Thank you, Lord. Il-xitan iridek li inti taljena ruħek. Taljena ħsibijietek f'affarijiet li mhumiex essenzjali. Ġesu jitkellem fuq għadi fil-parabola tal-bidwi u tal-żerrija. Fejn ħafna żerrija mietet għaliex. Għax kienu mobbija bil-ħsibijiet tal-ħajja. Mark kapitlu 4. Da mux neċessarjament kienu għet jisirqu, u laqqas kienu neċessarjament kienu għet jamlu adulteru, u laqqas neċessarjament kienu għajjen nafet jiprofaw joqtlu jew jikdbu. Just aljenati bil-ħsibijiet tal-ħajja. Ħanedilkom a bit of bad news. One day, you will stop existing on this side of eternity. And that's a very humbling reality. Ġeja ġurnata. Fiex id ma int. Il-post li qed tokkupa bħalissa ma tokkupax iktar. Jamlulek santa. Nispera ma jitfawx il-Katarina l-istatwa warajk. Jew San Giuseppe. Jew xi statwa oħra. Sewwa, jgħidu jaħasra miskin u wara ġimgħa life is normal. Dak xi darba kien jgħix. Daqshekk kien importanti. Pero jekk kun investejt fi Kristu. Waqt li hawnhekk nesewk, għandek l-eternità jiċċelebrawk. Halleluja. Tinqabax m'affarijiet bla sugu. Tinqabax b'argumenti blej laħwa. Ħalli x-xitan jaljenak. Għax hemm prezz għoli fuq ħajtek. Hemm prezz kbir fuq ħajtek. Halleluja. Taħlix ħinek fil-vanità. Il-mara tiegħi kellha ħolma dal-lejl. U għark li xi tfisser din il-ħaġa. U mallew fl-ispirtu tiegħi ħaqgħet dik tfisser vanità. Il-mulejt jorja fuq ċertu nies u sitwazzjonijiet. Vanità. Vanità xi tfisser, mhux bissa x'tagħmel il-makeup ta' billi tagħmel naqa' makeup ma fiha ġej. Ovvjament jien ma nagħmilx makeup tħabbix rasi. Sewwa, li inti tilbes pulit, ilbes pulit, irrepreżenta r-re tajjeb. Sewwa, issa mhux qed ngħidlek jekk tilbes il-flip-flop daqshekk alla huwa xi sagrilleġġ, imma jiddependi l-okkażjoni ħanidu hekk. Imma il-vanità taf x'inhi waħda mill-vanitajiet? Hija li inti għadek tfittex approval minn nies. Għalik, taf xi tisser vanità? Li għalik huwa importanti x'jaħseb il-bniedem fuq. Jekk inta Kristu ma tagħmel differenza x'jaħseb il-bniedem fuq. Let me give you some good news. Man gave you nothing. And men cannot take what God gave to you. Hallelujah. Il-bniedem ma tak xej. U lebda bniedem. U lebda demonju ma jista' joħodlok dak li takalla. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus.
Jekk hawn xi ħadd li għad għandek din it-tip ta' vanità, it's time for deliverance tonight. Sewwa? Għaliex qed naraw ruxma ta' eretiċi madwarna. Taf għaliex? Għax jippreferu jintoġbu mill-bniedem u joffendu lil Alla. U ma jafux li huma mesħuta maqtuha minn Alla u fi triq tal-infern. U bħalma qed kemm mid-darba f'dan il-fellowship. Jekk tindem privatament, tindem privatament. U jekk tagħmel balbuljata pubblikament, tindem pubblikament. Ma tistax tgħid kemm jiddispeċini biss fit-toilet jew fix-shower, jekk inti tajt xi skandlu nazzjonali. Hello? Anybody home? If it's getting hot, it's not the air condition. Amen? God, Alla mux għed ifittex nis perfetti. Alla għed ifittex nis li huma lesti jaqdu. Bl-Inglis, God is not looking for perfect people. God is looking for available people. Are you available? Are you available? Hallelujah, ismawni. Inkorraġu ruħkom, ħarsu lejja. ħadd minkom mu ħajpoġġi rasu għal mannara biex morru targumentaw li l-pastor huwa perfett, ġvera. Eżatt. Ħadpoġġi rasek int? Għax il-bniedem ma Alla ma jfittix il-bniedem li huwa perfett u ngħidilkom faċli għaliex għax ma jsib il-ħadd. Alla jfittex bniedem available, dispost, lest, disponibli. Sewwa, u tipprovax issir perfett qabel ma tibda ixxandar il-Kristu. Anzi, pjuttost ngħidlek meta tibda xandru, awtomatikament tibda tħossok li tittejx dak li xandaren. U hekk għandek tagħmel, Sewwa x'inkella tiġi ipokrizija. Sewwa, imma xandar il-Kristu fejn int? Xandar il-Kristu ma' n-nies li l-mulej qed jibgħatek. Xandar il-Kristu n-nies li qed jibgħatlek fi triqatek. U ħanilkom għaliex. Number 1, kemm hija ċaġa sabiħa li tiġi użat minn Alla. Ngħidilkom aħwa. Jiena kont ballarin, professjonist. Sfin f'teatri l-aqwa ġewwa l-Ingilterra. Sadler's Wells, ta' kantanti u artisti kbar ta' Hollywood stars. Sewwa, sfint ma' ballerin, ma' kumpanija kbar tal-balè. Jekk hija edukazzjoni o levels u levels għandi, ħadd pjaċir nakkwisa dak kollu. Dottorat ukoll għandi wkoll illum il-ġurnata, però ħanejlek l-iktar ferħa taf x'inhi meta nara qalb miġġuwa, meta nara qalb imkisra u tirċievi l-imħabba ta' Kristu. Halleluja. Mem lebda ferħa akbar minn dik. Meta tara xi ħadd li għadu kif għajnejn fetħu. Wow, mulej, grazzi tal-grazzja tiegħek. Grazzi tal-li salvajtni. Grazzi li ġejt f'ħajti. Mem xejn kbar. Mem lebda sodisfazzjoni kbar minn dik. Halleluja. Grazzi Ġesu. Aħna niswew ħafna għal mulej. Ftakar li għalik u anka għal wieħed minnkom. Ġesu kien lest imut. Anka għal wieħed minnkom. Ġesu kien lest imut. U mhux meta bdejt tibġi l-fellowship, mhux meta qtajt il-vizzijiet kollha, mhux meta sirt perfett jew tajjeb, meta kont maddas fil-ħmieġ, Ġesu ħabbek u qallek ibn ġenn li għandi għalik. Halleluja. Gloria l-mulej. Zbieħ l-achievements fid-dinja, pero ma jiswew xejn. Sa min imut. Litri kollha ta' qabel ismu wara mhux ħajmel bihom. Jekk ikollok ħafna flus, tengota jekk ħdimt għalihom u jisħoqlok jalla l-mulej fawrek. Sewwa, jekk inti urittom b'mod tajjeb jalla l-mulej birikom lok. Sewwa, imma iktar m'għandek ma jagħmlekx iktar kontenta.
Halleluja. Jekk għadek qed tfittex l-oġġett, il-ħaġa, l-affarijiet biex jagħmluk kuntent, għadek ma rafx tfisser kuntentizza hija. Alla tifittex f'nies li huma available, disponibbli. Ftakkar il-mulej jgħidilna li aħna bħal tajn. Taf x'inhu tajn intom? Ħmieġ imħallat mal-ilma. Int il-ħmieġ. Jien il-ħmieġ. Skużawni, ma dik il-verità. L-Ispiritu Santu huwa l-ilma. U għallek jekk inti l-ħmieġ titħallat mal-Ispiritu tiegħi, jiena nagħmlek figurin sabiħ, utli, fidejn il-dak li jifforma, xejdu l-fuħħar, il-potter, xejdu l-potter. Il-fuħħar. Insomma, fimtuni. Jiena trapp l-Ispiritu Talla huwa l-ilma. Ħalli l-Ispiritu Talla jidħol fik. Halleluja. Il-natural ma' sopranatural. L-uman ma' divin. Il-persuna ma' l-Ispiritu Talla l-ħaj. Ejd it-talba waraja man qalbek għal għajnejk bħalissa. Edlu missir qaddis. Għatin il-qalb tijak. Għad-dinja. Għal-mitlufin. Għallimni nħares lejhom. Il-dawk li huma mitlufa. Bħalma tħares lejhom in. Għallimni nħenna l-jom. Inħobbhom. Bħalma tħobbhom in. Għatin il-qalb tijak mulej għal-mitluf. Ismawni, il-biraħ kelli ħabib tiegħi. U għalli pastor, għalli kien hemm xi ħadd kien bħajqbad jgħid li kontra tiegħek u kon ħanaqbad niġġieled miegħu. Ismawni, dawk li intom qed taraw fuq YouTube u dawk li intom lokali, tiġġildux meta jgħidu kontra tiegħi. Tnaqqas li xmertu, please. Qed nieħu għalija tisirquli ħafna mertu. Believe it or not, din parti minn Ripley's Museums. Believe it or not, I enjoy it when they criticize me. When they speak against me. I actually love it. I'm not just acting. I really do. Now, that's why I married my wife as a psychologist. I am still a case study for her. Da sallum tgħidli ma nistax nifmek. Qed tifhmu ġifieri ma niddejjaq xejn meta jgħajruni u jiddispeċini biss meta xi ħadd jissejjaħ Kristjan u jipprova jagħmel id-deni. Dak hemmhekk jiddispjaċini. Għax id-dinja ma nippretendix tafu. Id-dinja li mitlufa. Tagħmel qed jaġixxu ta' mitlufin. Qed jiġixxu ta' midunbil qed jagħmlu xogħolhom. Jiddispjaċini jekk xi ħadd jgħid brother u qed jefittex biex jagħmel id-deni. Jew tissejjaħ sister u qed jaqlalek il-ħama wara wara darek. Dak hemmhekk jiddispjaċini. Però ma jimpurtax ta' inni f'dan ix-xogħol 23 kważi 24 sena. Grazzi Ġesu, I'm still here. And I'm gonna continue to be here. U ħadd ma ħajoħodlu laqqas minuta waħda minn ħajti. Għas ħadd. Ħadd. Għaliex? Għax jiena fidejn Alla, fidejh. Biex għaddu għalija jgħaddu minnu. And he's big. Amen. Meta jina l-esti xogħli fuq din l-art, mulej halleluja jgħidu, beat me up. That's all. Ma nidejjax. Meta ċertu nies pereżempju jqogħdu attakkawni fuq il-Facebook, ħaġa waħda jiddispjaċini ta' fixiex għax hemm min hu blaħ u joqgħod jemmen il-gide. Allura jkunu ta' mezz ta' tfixkil għal xogħol issa ara x'ħajdulu lil Alla jekk xi waħda xi ruħ kienet ta' tfixkil għal dik ir-ruħ jew xi skandlu għal xi ħadd. Povri. Ma msammen wej. Ma ismawni, jekk inti ma tix tiġi majjar, ma tix tiġi persekwitat, fittex xi ħaġa oħra x'għandek tagħmel f'ħajja tiegħek milli tkun Kristjan. Dak huwa parti mill-pakkett qalbi tiegħi. Alleluja. Imma xi ħaġa interessanti Ġesu lil midneb qatt ma ħalih innotajtu. Ġieli innotajtu meta taraw l-Evanġelju Ġesu qatt ma ħalih il-midneb. Ġesu ħanna l-midneb.
Imma kemm inkorla mar-reliġjuż. Kemm ajjarhom oqbra mbajda, ipokriti, il-pup, sriep, lifat. I thought he was loving. Lil min ajjarek, lil midneb. Le. Lil dawk li suppost jgħidu li jafuh. U minn flok ikunu għet mezz ta' salvazzjoni, għet ikunu mezz u triq ta' distruzzjoni u telfin. Għal ħaddieħor u kol għalijom. Il-programmi li ħanamlu fuq ħabbejtek irid nitkellem fuq daw l-affarijiet. Għax peress il-programmi li għamil dirigenti tant konna bold, għawlu li ma pastor, aħna għalix qed titkellmu aħna qalbi. Jekk inti il-ġenwin, aħna rridu nitkellmu kontra l-ħażin. U anzi il-missjoni tiegħek bħala Kristjan li inti il-ħażin tgħidlu ħażin u tajjeb tgħidlu tajjeb. Sewwa, u hemm ċirkustanzi. Brother mod, tad-dinja mod ieħor. Reliġjuż mod, profeta fals mod, għallim fals mod ieħor. Imma insomma, hemm skrittura titkellem fuq dawn l-affarijiet. Halleluja. Ġesu poġġa moru fit Mattew 18, Mattew 18. Halleluja. Mattew 18, qed titgħallmu xi ħaġa? Mattew 18, vers 12. Intom xidilkom, jekk wieħed raġel ikollu 100 naġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq l-oljiet u jmur ifittex dik li tkun intilfitlu. U jekk jirnexxielu jsiba tassew ngħidilkom jifraħ iktar biha milli bid-99 l-oħra li ma jkunux intilfu. Ekku kol, anqas missierkom li hu fis-smawiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. X'qed jgħidhaw? Innotajt kemm Alla kemm jiċċelebra meta midneb idur lejn Kristu? Fil-ktieb ta' Luqa kapitlu 9 Ġesu jgħidlek li meta midneb wieħed idur lejn Kristu, l-anġ li jagħmlu parti fis-sema. Tafu? Il-Allu kemm ipoġġi valur kbir fuq ruħ bolej? U aħna nintaqgħu man nies kuljum u nafu li dan għadu mhux ta' Kristu u dan għadu mhux salvat u dan għadu mhux qed jimxi mal-mulej u hija mbagħad ngħidulhom ħanilkom waħda mill-gidba li x-xitan irid ibellalek huwa tħabbix rasek għad baqa' ħafna ħin. Dik hija waħda mill-gidba ħafna mill-Kristjani jemnu. U li għad baqa' ħafna żmien. X'baqa' ħafna żmien? X'baqa' ħafna żmien? Number 1, in-nies tal-ġenerazzjoni tiegħek din il-ġenerazzjoni biss tista' tilħaqhom. In-nies ta' din il-ġenerazzjoni biss tista' tilħaqhom hemm ħadd iktar. That's it. Meta kont ngħix l-Amerika, kont ngħix ġewwa Tulsa, Oklahoma, kien hemm ballerina, jiena kont nevanġelizza ħafna lill-ballerini. Insomma, lil kulħadd fejn kont ibu. Sewwa, u kont ngħidilha fuq il-mulej. Kont anke sidinta tiekol, mhux għax kont niffansja, għalkemm ma kienx kera, imma mhux għalhekk. Sewwa, ma kienx istil tiegħi, laqgħa xejn. Imma vera, tgħidli, isma' wara kollox kont kelli niffansja, kelli d-dirda kien żmien kont qed niżingil. Sewwa, imma kont sidinta x'kont nitħassara għax kienet dejjem ħassa tiġi fis-sakra, id-drogata, u kienet ballerina brava ħafna. Bħala ballerina kienet vera brava. Kienet waħda mill-aħjar fil-kumpanija minn lat ta' talent, imma kienet imkisra, il-mara kienet imkisra. U provajt nilħaqha, provajt nilħaqha biex nġibha lejn Kristu. U dejjem tgħidli isa xi I'm not ready. I'm not ready yet. Ma kienx tgħidli ma nemminx ta' tgħidli I'm not ready. Ftit wara jgħaddu xarej 3, għajna mlu 5, l-iktar 5 xhur 6 xhur. Nisma li l-lejl ta' qabel kienet ma' xi kumpanija nies
u kien hemm xi wieħed fis-sakra, ippunta revolver lejha u sparala u qatilha. Ta' 23 sena. Darba oħra kien hemm persuna oħra Malta da. U kien ġie il-garax id-dar tommi u missieri dak iż-żmien meta kont dejt nagħmel Bible studies fil-garax kull sajf kont niġi Malta u nibdew Bible study. Naqbdu ruxma ta' nies inġibu lejn Kristu nagħmduhom u nagħmlu Bible study. U mbagħad kont nagħti in-nies li kont dak iż-żmien peress kont xogħli kien evanġelist. Kont naqbad in-nies u mbagħad inġib pastor ngħidilhom ħudhom fidejk. Hekk kont għamilna milta xi tliet darbiet arba' darbiet dik Malta. Insomma, niftakar kien ġi wieħed Ewet minnom by the way, grazzi Ġesu l-lum il-pastor għandu knisja. Dak kiena resaqtu lej mulej. Meta ġi fil-garaxxija ewet minn daw il-pastor Malta. Nizel li. Tajma ġejja di għajlum. Bis-serjetà. Infatti David kien jismu wkoll. Kollek intom David, mej. Amen. Umsamma u daġi u ġijek ridi biex iġġielet għax kellu l-girlfriend għed tiġi l-Bible, you know him, brother. Għax kelli, u taħajtu l-mulej, grazzi Ġesu l-mulej illum għet jużax, il-mulej illum għandu komunità mbirek, mbirku, halleluja. Imma niftakar darba f'din il-komunità, ġi wieħed kellu deħin fil-ġibs u ġina mlaħlaħ naqra wkoll. U peress li kienet fid-dar tommi fil-garax, kont naqra attent, mhux għax ħadejdilhom itilqu l-barra, imma kont nkun naqra konċernat min jidħol id-dar. Imma daħal u ma qatx għall-Bible study u għall-meeting li kellna, u għalli l-lejla ħammur nodos. Għalli ħammur nodos. Jina ġa qalbi għed ħajmur jodas ġesu għedda ma jidir sewa, mux għed sewa, għed ħajmur jodas l-għadu ma jmullu xaħġa. Għed l-għara ħan itlop għalik l-ewel, qabel ma tmur, u tlab talija. Għalli l-għada li għalli rani, jow tkellibna nsejt, għalli waqt li kontet nodos, għalli għabdit li xaħġa xie qabel ma saqajja u ma stajx nitla l-fuq, għalli għalna għamareċ. Għalli, eċ. Pero, għadda xieġar, għadda xieġar. U kontinni ma narax, xieġi xie darbtajt li ta' u ma baqa xieġi. U niftakar, kont mort nġbor il-ħabib tijaj, kien ġi mill-Amerika, kien ġej mill-Amerika u mort nġbru mill-airport. U kien hemm l-airport dan. U kif rajtu l-ispirtu tal-mulej għalli ċar, illum waslu għan Ġesu Kristu. Illum itlob miegħu biex jagħti lil Kristu. Ek dak il-ħin, imma ħassejtu urġenza. U tlabt miegħu u għed bdejt inkellmu fuq Ġesu islu isma' illum nagħmlu deċiżjoni għal mulej. Poġġejna ħadna kafè flimkien. Niftakar x-xena eżattament, kien hemm il-coffee shop kien hemm qabel ma l-airport irranġawh, kien hemm coffee shop mejda minn dak it-twal jekk xejdu la insomma anyway. U poġġejna hemmhekk u għetlu wara l-kellem tiftit għetlu les illum biex taħdek il-Ġesu għalli iva u tlabt miegħu. Jew l-għada jew il-ġimata wara nsejt ftit virġenti ħafna. Nisma li kellu kien ġej minn background ħażin, kien ġej minn ommu tal-qitu abbandonatu, l-istess missieru kien fi drogi, kien nisma, kien jagħmel ħafna nies kriminali. Imma kien sweet, ħafna minn nies il-ħmiġ li jagħmlu għax jew ikunu mdaħla fih, jew nkunu abbandonati, kollhom issues fil-familja jew insomma. ħafna mid-drabi minn ikollhom weġġhom qalba minn maqsuma. ħafna minn nies ir-rabja ta' ċertu nies tkun il-weġġa. Ir-rabja ħafna minn nies meta tara xi wieħed taqattani taf xi jrid qed jgħidlek don't touch me, don't come near to me, I'm too afraid mela ħana attakkajna qabel. They're afraid to be li jersaq inti mill-lej għax ikun hemm ħafna weġġat. Imma ovvjament il-mulej l-Ispirtu Santu jekk timxi mal-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu jaf kif jinfed il-qalb. U niftakar għadda xi ftit jiem. U smaj li kellu xaħat tipparkja qudiem id-dar tiegħu. U min ipparkja qudiem id-dar tiegħu mid-dera minn flok ikkoopera miegħu beda jgħajjat jiġġieled miegħu. U da minn kien qabad ir-revolver li kellu u sparalu ħanxlu hemm. Wara Malta. Xi 25 sena kellu da. Wara isimgħuni. Nemmen l-lum huwa salvat. Huwa l-ġenna.
Għax bdejt l-Ispirtu tal-mulej. Itlob miegħu illum. U kienet urġenti ħafna. Bħalma qal tal-Att Muhammad. Brothers and sisters, meta nintaqa' ma' nies għaxajtu hija mbagħad nitlob għalihom. Jekk jista' jkun għala id-dil dak il-ħin. Ħanirikom għaliex importanti li talaq id-dil, issa mhux jgħidilhom ejdet talba warajja u laqqas jafu x'inhu ma jgħidu ta'. Sewwa, tajjeb li tgħidu talba warajk imma almenu tihom naqra għarfien x'ħajamlu. Meta talaq id-dil inti meta l-bniedem twaslu lejn Kristu, dak il-ħin inti fl-Ispirtu tkun qed tissiġillaha għal Kristu. Mara, għandikom mara oħra, pereżempju, mara li kien jiġi jżura x-xitan u kien jiġi u jagħmel l-istess magħha. Ix-xitan. Di talbet il-mulej kien service sewwa xi ħadd talab magħha il-mulejek. U dakinhar ix-xitan daħal fil-kamra tagħha bħas-soltu kull lejl kien jiġi jirrejpja. Dawn l-affarijiet jiġru by the way, da mhux fil-films biss. Dawn l-affarijiet jiġru vera, U niftakar kienet għajt li dak li meta ġi xitan fil-kamra tagħha. Alla millum il-qudiem ma nistax immissekina għax inti s-siġillata għal Kristus. Aħwa kemm hija importanti li aħna ngħixu bil-perspettiva tal-eternità. Hemm ħafna nies li jiena mhux ħankun inkapaċi nilħaqhom. Imma ħad ilħaqhom int. Il-Bibja tgħidlek mhux il-kull min hemmen Ġesu bat. Il-kull min hemmen, mhux id-12 l-apostli biss. Il-daw kollha li jemmnu Ġesu bathom biex evangelizzaw. U jekk inti ma tkunx Kristjan jew Kristjana li tipprova tilħaq in-nies l-erwieħ għall-mulej, x'qed tkun Kristjan tagħmel? Xi tfisser tkun Kristjan? Isimgħuni, meta tevangelizzaw, l-ewwel ħaġa ma tgħidulhom mhux neħħi l-istatwi ta'. Bniedem jista' jneħħi l-istatwi u xorta jibqa' sejjer dritt l-infiq. Mhux hekk. Tipprovax tnadda fil-ħuta qabel ma taqbada. Sewwa. Għatihom l-ewwel il-Kristu, kellimhom fuq l-imħabba ta' Kristu li Ġesu mhuwiex kontra tiegħek, Ġesu huwa għalik, Ġesu jridek isalvak, Ġesu għandu pjan għal ħajtek għax kont tgħidilhom il-verità u x'hemm miktub fil-kelma. Amen. Itlob magħhom, għidilhom xi tfisser li inti tindem. Issa hawn min mhux les li jista' jkun maqbul f'ċertu affarijiet ma jistax ibiddel ħajtu minnhom għall-għada. Imma ħalli dak il-persuna jgħidlek jiena ħanipprova ħanqala mid-droga, ħanipprova ħanqala minn din iċ-ċirku. Ħatihom iċ-ċans kemm hawn minnkom millum għal kif għaddejt tlobta talba sirtu perfetti. Għatuhom iċ-ċans ix-xogħol tal-grazzja taħdem fihom. Imma inti tkun mezz u meta twaslu xi ħadd lejn Kristu, kompli segwihom. Kompli ħsiebhom. Niftakar jiena qabel ma daħlu d-DVDs, qabel ma daħlu s-CDs, qabel ma daħlu l-MP3s, kull bniedem li kien jaċċetta lil Kristu, dak iż-żmien kont noqgħod nirrekordjalu tape wara tape ma tape kien niftakar double deck tapes. Tagħmel tape jgħidu hawnhekk tirrekordja, kont nirrekordjalhom tape tal-mużika biex jqogħdu jisimgħu il-gospel music. Wieħed kont nirrekordjahom. Biex kollhom xi ħaġa jisimgħu u nagħmilhom ittra, sena wara kont nibgħatulhom happy birthday card ta' meta twilit miġdi. Fil-bidu jekk kont nagħmel issa nsewwi los count. Imma dak tista' tagħmilha int. Amen. Hallelujah. Kemm inti aware ta' kuljum tan-nies li qed imutu jmorru l-infern. Can you give me some music, brothers and sisters? Would you please come? Kemm inti truly, kemm inti verament temmen il-klim ta' Kristu. Temmen il-klim ta' Ġesu Kristu li mingħajru l-bniedem jintilef. Temmu li Ġesu qal jien it-triq il-ħajja u l-verità u ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Temmenx qal il-kelma fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 4 vers 11 li m'hemm l-ebda isem ieħor taħt is-sema li ġie mogħti lill-bnedmin li permezz tiegħu biss jistgħu jsalvaw. Din hija serja ħwa għax jiena inti responsabbli. Isimgħuni, tagħmlux l-isbal li xi ħadd kien għamel miegħi. Jgħidulhomx inti temmen f'Ġesu, Malta il-biċċa kbira jemnu f'Ġesu. Imma anka x-xitan, Luċifru, l-Antikristu kol jemmen f'Ġesu. Mela l-mistoqsija hija isma' inti temmen f'Ġesu.
Il-mistoqsija mhix hekk. Il-mistoqsija hija di ħansaqsik mistoqsija kjoġbok. Jekk inti li tgħid li temmen f'Ġesu, inti li tgħid li inti titlob. Isimgħuni ħanamilkom eżempju. Ħansaqsik mistoqsija kjoġbok, sister, jew oħt, jew su, whatever, jgħidilhom kif trid. Li kieku tmut illum inti, irrifletti x'ħanajdlek. Li kieku tmut inti illum, jalla tgħix ħamidej. Imma għajna s-summu taf li xi darba ħamutu. Li kieku tmut inti. Int ċert 100% li jint salvata u li jint il-moment li tala għajnejk għaw tiftaħom fl-eternità ħdejn Alla. Din ċerta int minnu. Jekk mhumiex ċerti 99.9% mhumiex salvati. Int ċerta li int mara. Iva. Thank God. Int ċert li int raġel. Iva. Int ċerta li qiegħda ħażabux illum. ċert isma'. Qed tifhmu ħadd ma qed ilaqlaq. U jekk ma jkunux jafu li ma ta' Kristu salvati verta, mmur Knisja, nitlob il-bambin. U jibda, all right, afhem, that's it. You just diagnosed it. They are not yet saved. Għadhom mhumiex salvati. Għadhom mhumiex imwilda mill-ġdid. Tox jgħidilhom isma' ejja l-fellowship, tajjeb jgħidilhom ġibhom il-fellowship. Imma sakemm jiġu l-fellowship, jekk jiġihom xi ħaġa qabel ma jiġu l-fellowship. Taf kemm jaqlalek l-għadu qabel ma tiġi l-fellowship. Taf kemm naf nies jgħidu li kon ġejja u għafit il-karozza, kon ġejja u nfaqat il-kanna, kon ġejja u bellaw li kanna, kon ġejja. Il-mamma, taf kemm ikunu ħajkunu ġejjin nies. U la, ħanejdilkom. Sa ċertu punt, dak huwa vantaġġ għalina għax qed jorik ix-xitan kemm vera jemmen li Kristu qiegħed taqgħu. Taf kemm jintaqa' ma' nies jgħidu kon ġejja ħasra. U ċempillizziju mill-Awstralja kontinni ma nkellmu 10 snin dakinhar ċempilli. Bis-serjetà ngħidilkom mhux biex iċċajta. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 9 malajr. Issa ħantikom sew skritturi u ħanitolbu. Kemm minnkom qed toħduha bis-serjetà din? Isimgħuni l-ewwel Korintin 9. Din hija l-kelma lil mulejta f'qalbi biex ngħidilkom aħwa. Irridkom tarawha di. Kemm hawn minnkom filgħodu tqumu tgħidu din hija l-ġurnata li l-mulej għamel, this is the day that the Lord has made. I will rejoice. And I will be. Ejda bdejda kuljum. Kemm hawn minnkom kuljum tgħidu jiena nista' kollox permezz ta' Kristu li qawwini, kemm minnkom tgħidu I can do all things through Christ who strengthens me baxxilu ħarira. Kemm minnkom tgħiduha di. Hallelujah. Ejduha, praise God. Iddikjarawha f'ħajtek. Kemm minnkom tgħidu li akbaru dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja. Kemm minnkom tgħidu ejduha dik il-kelma Alla vera u hija għalik u għalija. Immisimgħuni issa. Araw xejn il-mulej. Kemm hawn minnkom u l-kull filgħodu tqumu tgħid ħażin għalija jekk ma nxandarx il-Vanġelu. Vers 14-16. Jekk jiena nxandar il-Vanġelu m'għandix biex niftaħar. Jiena obbligat x'inhi? Kulħadd jgħidha di għalih innifsu jiena obbligat. Taf li intant obbligat, taf li intant obbligu. Taf li inti obbligat. Imma pastor, għax nibża li għajruni. Tibża. Jiena taf x'nagħmel meta jitqu bija. Nedrom tiqafxa kompli. Nedrom qed nikkontribwixxi għal ferħ tiegħek kompli. Qed tara kemm hu tajjeb il-mulej tiegħek qed nikkontribwixxi għal ferħ tiegħek kompli tħaq. Is-serjetà ngħidlek dak ngħidlhom. Ara ma tmux taħseb li ninkett għax jitqu bija jew għax jgħajruni anzi ninkett jekk ma jagħmluhiex. Imbdejt għax kien kamilhom kemm huma kwiet id-dal-aħħar x'għedna ma tħażin mulej. Amen. Halleluja. Ħażin għalija jgħid il-mulej. Il-mulej mhux il-mulej jgħid, qed jgħid Pawlu skont il-kelma tal-mulej, ispirat mill-Ispiritu Santu qed jgħid ħażin għalija jekk ma nxandarx il-Vanġelu. Ħanilkom kull wieħed minnkom.
ħażin għalik. Ħażin għalik. Ħażin għalik. Jekk ma xandarx il-Vanġelu. Ġi fisser passer. Ħammur l-infer jekk ma xandarx il-Vanġelu. Le qabli ma tmurx l-infer. Forsi ma nafx u kontina ndendek naqra fuq hekk ħalli tibda xandur mal-ajr. Issa jekk il-mulej jixtiequ jieħu l-ededaja tiegħi, you're welcome. Imma simgħuni. Ħanaqralkom xejn il-ktieb ta' Eżekjel. Inti tisħix xandar il-Vanġelu? Għaliex Pawlu jgħid jiena ma nisħix mill-Vanġelu ta' Sidi Ġesu Kristu. Għax huwa l-Vanġelu l-qawwa għas-salvazzjoni, huwa l-qawwa għal-ħelsien, huwa l-qawwa għal-fejqan. Morru fil-ktib ta' Eżekjel kapitlu 33 u ħanispiċċaw b'daw ħanitolbu. Fil-ktib ta' Eżajja kapitlu 6 vers 8 m'hemm bżonn tmorru hemmhekk. Alla qed jgħid lill-poplu tiegħu u rrisponda il-profeta tiegħu. Għalhekk Allara, din waħda mill-iskritturi tista' tużawha għat-Trinità. Għalhekk Alla, għal min ħajmur għalina? Who will go for us? Biex iwissel dan il-poplu li għal-kemm jaraw ma jarawx, għal-kemm jisimgħu ma jisimgħux. Jiena ngħidlek li għal Malta kienet jgħid. Morru għaraw Eżajja 6. U l-pol Alla għed nisħajlu Alla l-Missin Liber Spiritu Santu fl-imkien fil-sema. Għax għed jgħid min ħajmur għalina, ma għax min ħajmur għalija. Għal min, who will go for us? Min ħajmur għalina? Min ħajmur jgħidilhom ħalli ma naqirdhomx. Għax jina Alla ġust, għax jekk ma jindmux ikoll naqridhom, għax jina Alla mħallef ġust. Allora x'jagħmel il-Vanġelu, inti taf meta x'għandha l-Vanġelu xi ħadd jirċevi l-Kristaf x'qed tagħmillu l-Alla tgħidu jqaf. Għax issemmi d-dem ta' Kristu. U għallek irid. Alla ma jitaxxax li l-bnidem jintilef. Alla jgħidlek li laqqas il-bnidem ma jħu pjaċir li jarek jintilef. Mhux laxqa tiegħu. Li jara l-bnidem jintilef Alla. Iskrittura tgħidha dik. Imma għandu poplu Alla. Jissejjaħ l-armata tal-mulej żarmata. Armata żarmata. X'għandha il-Kristu tistħix bil-verità. Amen. Ara kemm jajruni nies u praise God, don't stop them. Ara taqbad xi wieħed minnhom xi darba qabadni f'gidba. Aħna jiena u inti maħniex imsejħin biex noġbu lin-nies qalbi. Jiena u inti msejħin biex nxandru l-verità assoluta bla tidwir u bla kompromessi. Għax il-verità jekk issiba issalvak teħilsek. Halleluja. Nirringrazzja lill-Alla li kelli xaħat f'ħajti jiena li kellu spina dorsali u għalli il-verità. U r-reliġjon ma salvakx. Ġesu Kristu, il-persuna, it-tieni persuna ta' Trinità li bentalla l-ħaj bissi salvak u jekk ma tafux int għadek mitluf. Eżekjel. Mor fiktib Eżekjel. Halleluja. 33. Isimgħuni din hija kelma għalikom. Hija kelma għalija. Kelma għalikom li taraw fuq YouTube jekk inti ta' Kristu. Isimgħuni għaliex gwaj għalija jekk ma nxandarx il-Vanġelu. Dil-ġimgħa tqgħid ma' persuna bħalma jgħidu bil-Malti ta' wieħed ras kbira. Ma kienx ħamti damti tħabdu xoskom. U meta ġil fl-offiċju tiegħi u bdejna nitkellmu, stajt jgħidlu fuq ruxma ta' affarijiet ejni biex insibu art, ejni biex insibu binja, ejna finanzjalment, ma tlu xejn minn dan. Qedlu jekk inti tmut illum, għejdli x'ħajġri minnek. Bil-rikkezzi, bil-popolarità, bl-unuri li għandek ta' din id-dinja, għejdli x'ħatamel bihom jekk int mull-infern. President ta' Malta. Ex-presidenti kollha ta' Malta. Jekk b'xi mod dal-messaġġ qed jasal għandek, għodda bħala l-grazzja tal-Alla li jridek tisma' ħassalva. Il-poplu jollik u l-poplu jsabtek. Jekk jollik Alla, l-ebda bniedem ma jsabtek.
Aziz Prim Ministru, Aziz politikanti, jekk il-gal Alla fil-grazzja tiegħu qed iħallik tisma' dan il-messaġġ. Aħna nitolbu għalikom u nonorawkom, nirrispettawkom. Imma ħalli ngħidlek il-paniġirki, it-trattament li intom tistgħu tieħdu u forsi ħaqkom għax għandkom kariga importanti fil-pajjiż. Però qudiem dak ma jiswa assolutament xejn. Zero. Meta tmut int trapp ħassir u waqt li qed jitħassruk jistgħu jagħmlulek ukoll qaddisa u jista' jagħmililek il-Papa u l-Isqof ta' Malta flimkien. Jekk ma tkunx imwieled mill-ġdid, salvat verament, int tkun qed idduru taqgħod fl-abissi tal-infern. Għal-assassin l-istess ngħidlek, għas-sorijiet l-istess ngħidlek, għall-Isqof ta' Malta ta' Għawdex u għan-nies kollha li jaħsbu li għandhom tant importanza. Meta tmut int, għal ftit ġranet jisemmuk, jekk għandek xi isem popolari jablu dokumentarju fik, fuq hekk. Pija li x'ħajfisser dak quddiem Alla u fl-eternità. Int li għandek il-flus, għandek kumpanija, għandek ħafna karozzi, għandek ħafna ġid. Praise God, jekk inti dak kollu ma tużax għal saltna, anzi, tkun qed tużax bil-kontra, dak kollu ħajkun jixed kontra tiegħek quddiem Alla l-għoli. I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Inti obbligat. Gwaj għalik jekk ma tixxandarx il-Vangelu. Ezekiel, isimgħu li dawk 30 vers 5. Halleluja. Imma jekk l-assis jara x-xabla, risqa u ma jdoqx tromba u l-poplu ma jkunx avżat u tilħaq ix-xabla u tieħu l-xieħat minnhom, dan jinqabad fid-dnubu, imma jekk jiena demmu infittxu min hik l-assis. Jiena l-assis illejla. Imma Alla żgur mhux ħajżomm id-demm tagħkom u ta' Malta fuq żgur. Lilek u bniedem qiegħed qedlek assis ta' dar Iżrael. Lilkom ta' darkom, lili ta' dar Malta, lilek ta' Għawdex, lilek ta' xi erja fejn tokkupa int, fejn influenza int, dik id-dar tiegħek. Meta tisma' minn fommi xi kelma għandek twiddibhom f'ismi, mhux tgħidilhom Alla jħobbok. Vera li Alla jħobbok. Imma l-ħażin jgħidilhom li qed tagħmel ħażin. Qed tippritka l-ħmerijiet. Widdibhom fisem il-mulej, ġifieri widdim daqsi kieku Alla tiwiddibhom. Jekk jien ngħid lill-midneb, int tmut żgur u int ma tkellmux u ma twiddbux biex jitlaq triqtu u il-midneb imut fi ħżunitu imma demmu nfittixa minn idejk. Imma jekk inti twiddeb mill-midneb dwar triqtu biex jerġa' lura minna u ma jerġax, ġifieri jrid jindem, mhux Alla jħobbok kif int. Jekk inti qiegħed f'ħajja tagħmel istess ma' raġel, tagħmel istess ma' mara, tagħmel istess ma' tnejluma, tagħmel istess mal-iskrivanija u mal-laptop, tagħmel istess ma' tfal, trid tindem għax jekk ma tindimx sejjer fl-abissi tal-infern u qed ngħidilek di daqslik kieku Alla nnifsu li jista' kollox qed jgħidilek. Jekk inti qed tisraq il-vat, qed tisraq it-taxxa, jekk inti qed taqla xi ħaġa li ma ħaqekx għax qed tiċċarġa iktar, indem! Għax huwa serq. Ħalli jiena m'għandi d-dem ta' ħadd minnkom. Jiena raġel imbiereq. Passer ma jekk ngħidilhom nitla fil-klijenti. Mela għajtla f'ruħek il-flok. Il-lejla hawnhekk ħanqasmilkom daw il-cards li jgħidlek
Nixtiequ nisednuk biex iżżurna ġewwa River of Love. Il-services tal-gospel ġewwa Malta għandek il-ħinijiet, il-services tal-gospel ġewwa Għawdex għandek il-ħinijiet, u fuq wara għandek l-iskrittura Ġwanni 3:16 vers 17 li huwa l-qofol tal-Vanġelu jekk temmina dib qalbek kollha salva. Għax Alla hekk ħab lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ l-libnu fid-dinja biex jikkundanna lid-dinja imma biex id-dinja salva permezz tiegħu. Ħuduhom! Għax Alla tjarak. Kellek opportunità tkellmu l-dak qedlu. Kellek opportunità tkellem għal dik qedtilha. Mhux targumenta l-mulem għalhekk mur argumenta l-Vanġelu. Ejdilhom x'għamilt għalihom. Għatihom l-opportunità jduru jawru ħajjithom lejn Kristu. Jekk ma jaċċettawx u jirreġettawx qed tgħid inti, tħabbix rasek mhux lilek qed jirreġettaw toħodix personali. M'intix għasek importanti qalbi. F'dak is-sens. Inti biss il-postman. Meta jiena kont postman, jiena għamil żmien kont postman. Postman Bormla u postman il-Belt. Meta kont imur qasam itra, jekk xi ħadd qatta itra qudiemi, ma kontx neħu għalija jien. Xogħol għamiltum. Wassalta. Sewwa. Ġieli rajt nies inqasmulhom itra u jaqbduha jafġu hekk. Għaw ġibtli. Ma ħadx għalija. Weġġajt li qalbi. Ma weġġanix. Mela dak tiegħi, mhux ndaf. Jiena xogħli postman. Wassaltlek. Jiena l-postman ta' Malta wassaltilhom il-messaġġ il-Malta. Halleluja. Halleluja. Jiena u inti kontabli aħwa. Morru mad-dinja kollha. Mark 16 vers 14-27. Xandu l-Vanġelu il-taddar, il-tal-faċċata tad-dar ta' madwarek, tal-iskola, tal-qorti, tal-parlament. Għajdilhom! Tistħix! U jekk ngħidilhom x'qed pretendi? Mura immaġinani ngħidilhom jiena naċċettajt il-Ġesu ta' mela jekk taħseb li dik tinsa ma kara, mura jgħidulhom irreġettah. Jiena rreġettajt il-Ġesu kemm jiena wajżu. I am the fool of the year. Jekk taħseb li inti tgħid il xi ħadd għax inti ta' Kristu, taħseb li b'daqshekk ħajt u bik, ma jagħmur tgħidulhom xejn jew nkella irreġa' ta' Kristu ħalli d-demonju xjaten madwarek jitqu bik. Halleluja. Meta darba xi ħadd qalli inti tal-born again, qedlu jaqgħu int m'intix. Għax qedlu skont il-kelma talla, jekk ma titwilidx minn ġdid, int ma tistax tara s-salta talla. Għalli għandek raġuni, iva, veru. Ma la jibbelaw il-sienu. Amen. Il-verità li t-tini motiv li npoġġiru spallej allura, rasi merfuqa, ma tridux taħdux, go to hell. That's it. Halleluja. Anzi Pawlu jgħid, Pawlu fit-2 Korintin kapitlu 5 vers 19 jgħidlek, please, irrikonċilja malla, aċċetta l-Ġesu Kristu. Għaliex please? Tidnejlek għaliex please? Għax ma da jkollok rivelazzjoni ta' eternità minn Ġesu Kristu, laqqas tiqaf titkellem fuqu. Għax kull min inti tħobbu għażiż f'ħajtek u lidek, ibnek, bintek, tsitek, kuġintek, dak li għalmu miegħek u m'għandhomx il-Ġesu Kristu. Qed ħallihom sejrin l-infernu għalla qed jgħidlek għadha pitata minnek ħan irrikjedi għadi għax int kont taf għaliex mettilhomx. Halleluja! Amen! Jekk ma jaċċettawx, ma ċċettawx il-Kristu! What's the big deal? Taħseb li int aħjar minnu? Halleluja! Halleluja, jan baxxu rasna. Il-lejla daw il-kards kollha ħuduhom u utilizzawhom. Ara ngħidilkom u wissikom fi Ġesu Kristu, ara ma tmordux taħlu waħda minnhom. Qed ngħidilkom, apparti li daw ħallasna lihom bil-flus, dan huwa messaġġ ta' salvazzjoni għal xi ħadd li qed fit-triq tat-telfin.
Halleluja. Darba Ġesu ħares lej Ġerusalem, għalo Ġerusalem, Ġerusalem. Li kieku intom għaraftuni u għaraftu l-min kelkom fostkom. Missa xintom għaraftunix. Intkom naċ minajr raj. Malta, fil-veru sens għal-kelma, il-bicċa kbira Maltin kattolċi huma minajr raj. Għax beħħu l-Kristu, tradu il-Kristu. Traduh. Stop trying to make the prostitute holy. Iqaf prova għamel il-aħba tider qaddisa. Skont l-iskrittura Apokalissis 17-18 il-aħba ħatibqa ħaqba sakemm Alla jibgħat in-nar minn is-sema u jaqrida. And it's coming. Ejn tolbu. Jekk inti llum qed tgħid li pasterina għadni minni żgur. Il-aħba hija reliġjon falsa, mhux qed nitkellem għal xi ħadd li kien fil-prostituzzjoni. Aħna nafu, jiena hawnhekk hawn bosta nies li kienu f'dik is-stil ta' ħajja u Kristu ħelishom. Jekk inti llum tgħid li pasterina nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu Kristu verament, nixtieq insalva, mhux inkun parti minn reliġjon, imma jiena u Ġesu Kristu nkunu ħaġa waħda nitwiled minn ġdid, nitolbu jaħfilli dnubieti, nitolbu jiġi f'ħajti u jimlini bil-preżenza qaddisa tiegħu. Jekk din inti qatt m'għamilta f'ħajtek u m'inti żgur li kieku tmut il-lejla insalvat żgur, imma tixtieq tkun żgur. Tinna minnu bietek. U tiġri u taħt granfa ma' Ġesu Kristu. Jekk inta l-ewwel darba tixtieq tagħmel da għoli dejk issa stess fejn inti għoli dejk. Fejn int? Għoli dejk issa stess 1 2 halleluja. Glorja li mulej għoli dejk fejn inti tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu 4 halleluja. Għoli dejk jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu llum għall-ewwel darba. Mhux qed ngħidlek li inti tiġġojnja r-River of Love. Tista' tkun parti mir-River of Love, tista' tkun hawnhekk kuljum u xorta tintelef. Min iktar tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu għoli dejk. U jekk inti vera ta' Kristu għadek qatt ma tammit, itammet. Stop playing games. Stop trying to be pleasing to people. In-nies ħobbhom imma tfittex li toġob dejjem lill-Alla. Baxxu raskom. Kulħadd jitlob din it-talba warajja minn qalbek. U jitloba daqs li kieku kienet l-aħħar talba ta' ħajtek. Ejdi talba warajja minn qalbek. Ejdlu Abba Messier. Ejda għajjat. Li tisma li l-ek nifsek tejda. U ejda minn qalbek ejdlu Abba Messier. Grazzi ta' Ġesu Kristu. Nemmen b'qalbi kollha. Li Ġesu inti li bentella l-ħaj. Li inti mittalija fuq is-salib. Li permess tal-mewt u l-qawmin tiegħek. Inti salvajtni. U ttejt li triq għas-salvazzjoni. Biex jiena ma nintilifx. Biex ma mmurx fl-abissi tal-infern inħaraq fin-nar tal-eternità. Ġesu salvani. Ejja f'ħajti. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Kun inti s-sit u s-salvatur tiegħi. Mulej niċħat illum. Kull ħażen li na konxu tiegħu. Niċħat id-dnub. Niċħat id-demonju u x-xjaten kollha tiegħu. Niċħat il-ħajja l-antika tiegħi. Undur lejk b'qalbi kollha mulej Ġesu. Ejja f'ħajti. Invadili qalbi. Bil-mħabba tiegħek, bil-Spiritu Santu. O mulej Ġesu, aħsilni nitolbok issa stess. Bid-dem prezzjuż u glorjuż tiegħek. U millum il-qudiem. Bħal Marija nitolbok. Ħajsir minni. Skont kelmtek. Mhux li rrid jien. Mhux naħseb jien. Mhux x'inhuwa popolari. Imma xi trid int mulej. Issa kulħadd jgħid it-talba warajja. Ġesu,
aħfilli fejn jiena ġixxejt ta' coward għax stħajt nitkellem fuqek. Int ma stħajx tissellab arwien pubblikament fuq is-salib għalija Ġesu. Aħfilli jekk jiena stħajt insemmik u nxandrek. Inti tgħidilna fil-kelma tiegħek li jekk jiena nistħi insemmi ismek f'din il-ġenerazzjoni ħażina, anke inti tistħi semmi ismi quddiem il-missier u l-anġli tiegħu. Ġesu nindem minn dnubi issa stess. Għax ma ħadx din il-verità bis-serjetà. Ġesu użani. Erġa' għatini opportunità biex il-dawk li jiena mettilhomx. Għatini l-opportunità ngħidilhom. Bil-imħabba imma mingħajr ma nawweġ il-verità. Ġesu, int biss it-triq tas-salvazzjoni. Int biss tista' salvali ruħi. Salva lil Malta mulej Ġesu. Salva lil Għawdex mulej Ġesu. Salvana mulej. Salva lili. U nitolbok ukoll salva lil uliedi u l-familja tiegħi kollha. Ġesu, nirċievi l-maħfra tiegħek. Millum il-qudiem għamel minni xhieda ħajja biex kull fejn imur inkun xhieda ħajja għalik Ġesu. Bla mistħija. Mulej qaddis imlini bl-Ispiritu Santu. Użani għal-glorja tiegħek. Grazzi tal-li smajtni mulej. Millum il-qudiem niddikjara lina tiegħek Ġesu. Illum imwielet mill-ġdid. Illum minħabba fik Ġesu jiena salvat. U millum il-qudiem ħajti mhix iktar tiegħi. ħajti hija tiegħek mulej. Għalhekk kuża għall-glorja tiegħek. Ikun infaħħar ismek Ġesu Kristu. U għal dejjem ikun infaħħar. YouTube off. Ħanitolbu